Kont qed naqra artiklu ta' kittieb Taljan u jgħid li jiddeskrivi is-seklu li qed ngħixu fih bħala seklu storbjuż ħafna. U meta ngħid storbju f'kull sens tal-kelma, mhux biss il-ħsejjes tal-makkinarji li nisemgħu f'idnejna, tal-karozzi, tad-daq, imma anke tal-kliem. Sirna ngħidu ħafna. U min jgħid ħafna ma tantx jiswa. Din l-atmosfera storbjuża tinfluwenzana mhux biss fil-psikoloġija tagħna tajjejna, imma tinfluwenzana wkoll fil-ħajja spiritwali tagħna, ħbib tiegħi. Għaliex meta jkollna l-istorbju, storbju minn barra u storbju intern, imbagħad ikun diffiċli ħafna illi nisemgħu lil Alla eżistijaj. U allura f'dan il-kuntest jien nixtieq illi nagħmlilkom stedina fil-bidu ta' dan ir-randan ta' dawn l-40 jum. Għadna kif smajna l-Vanġelu fejn Ġesu jistidinna ħalli insumu. Jien mhux ħanejdilkom biex issumu is-sam tal-istonku u lanqas biex ma tiklux ħellu żaru kbar, issa kemm ħandumu ma niklux ħellu. Drajnija wkoll. Imma jien ħanipproponilkom sawma oħra. Is-sawma tal-ilsien mibtijaj. Biex ninawguraw 40 jum ta' silenzju, ta' skiet. Nerġa' ngħid jiswilna għal ġisem, imma jiswilna wkoll għar-ruħ. Ħanidilkom kemm jiswilna għal ġisem. Ftit snin ilu f'Belt Rejb Arezzo, l-Italja, waqfu akkademja. Tafu ta' xiex? Akkademja tas-silenzju. U hemm diversi kittieba, ħassieba, ġurnalisti illi qegħdin wara dejn dan il-proġett. Akkademja tas-silenzju. Tant kemm il-bniedem illum li qed jgħix f'dinja storbjuża għandu bżonn jitgħallem jgħix fi skiet. U din l-akkademja tippubblika wkoll libretti ta' kwini. Isejħulhom libretti tas-silenzju. Huma libretti żgħar tista' titfaħħom fil-bowt, imma sissa jidhirli stampaw 6 jew 7 jitkellmu dwar il-ġmiel u t-teknika tas-silenzju. U jgħidulek sew għal min irid isejb għal min irid ifieq minħabba l-istorbju li jagħmlilna l-ħsara, imma speċjalment għal min irid isejb lilu innifsu
Għax meta jkun hemm l-istorbju laqqas tisma' lilek innifsek. Issa dak li jiswa fuq livell uman kemm jiswa iktar fuq livell tal-ispirtu eżistijaj. Il-Mulej Ġesu jagħtina eżempju meta kien ikun ser jagħmel deċiżjonijiet importanti kien ifittex li jmur x'imkien imwarrab fi skiet eżistijaj. Ħalli jisma' x'irid jgħidlu il-missier. U kellu bżonna Ġesu, m'għandekx bżonna jent u m'għandejx bżonna jien. Dak illi qed tgħidilna llum biex ngħidlek id-dinja lajka, l-importanza tas-silenzju, it-tradizzjoni patristika, jiġifieri il-missrijiet tal-Knisja, snin ilu kienu jalmuhom, għadhom jalmuhomna. Per eżempju, San Massimo l-Konfessur jgħid illi kien qed jippriedka fi żmien ir-Ramdan qal la s-sawm, la t-talb u lanqas l-opri tal-ħniena, il-karità. Ma tista' tagħmilhom jekk ma tkunx bniedem li tirriserva għalejk momenti ta' skiet. U tifhimha. Għax kif ħadd titlob jekk ma tkunx fi skiet? Kif ħadd tisma' il-karba tal-proxmu biex inti tagħmel opra ta' karità, opra tal-ħniena? San Grigor il-Kbir. San Grigor il-Kbir jgħid li id-dar tal-mistiku tal-bniedem Alla huwa s-silenzju. U il-mulej huwa s-sejt ta' din id-dar. Eżisti. Intu jien aħna bil-mamudija tagħna bnedmin Alla. Imma nfittxu din id-dar tas-silenzju biex nisimgħu lil Alla, biex niskopru is-sorpriżi ta' Alla fil-ħajja tagħna. Min jaf kemm il-mulej jgħaddi minn ħdejna u ma nindunawx bih għax aljenati. Għax għandna ħafna distrazzjonijiet. Biex il-kelma ta' Alla issib il-passaġġ u tasal f'qalbna, irid ikun hemm dan is-silenzju, dan is-skiet eżistijaj. Jattribuha lil Sant'Anton Abbati jgħid illi bħalma il-ħut imut jekk ikun fl-inxief, jekk ma jkunx fl-ilma, hekk ukoll in-nisrani, il-ħajja spiritwali tiegħu tmut jekk ma tkunx fis-silenzju. U naħseb għandu raġun, naħseb għandu raġun. Dan hu s-sawm li qed nipproponi li lin-nifsi u lilkom, poplu Alla. F'dan iż-żmien hekk sabiħ illi fih ser niltaqgħu żgawr mal-kelma. Li fih aħna sejrejn nitħarġu biex nagħmlu l-esperjenza ta' passaġġ mill-mewt għal ħajja, minn kwalità ta' ħajja
għal ħajja aħjar. Allura ħantikom 3 pariri prattiċi. L-ewwel nett nagħtihom lili nnifsi narġa' ngħid. Dwar kif nistgħu f'dan ir-Randan ngħixu is-sawma tal-ilsien. Hemm awtur Franċiż, Leon Boyle, jgħid li meta nitkellmu dwar Alla, il-klim tagħna taf x'isir il-juni għamja li qegħdin ifittxu fejn jixorbu. U sakemm ma jsibux fejn jixorbu, jagħmlu d-deni. Daqshekk huwa l-kliem ikraħ. U ngħidwa kif ngħid aħna nafu x'hekk li min m'għandux xadba fuq fommu mhux biss ngħidu kliem żejjed, imma nistgħu ngħidu wkoll kliem li jġib il-ħsara. Inqas u inqas ħannagħmlu eku tal-kelma tagħna. Allura x'inhu ma dawn it-3 pariri prattiċi ħbieb tiegħi? Mela. Ftit ilu ipproduċew film ma fih xejn kliem, Il-Grande Silenzio. Vidi daħal grupp f'monasteru u jiġbdu l-ħajja tal-komunità ta' monaċi Benedettini. U ħlief il-kant tas-salmi, ġifieri dawn jiltaqgħu biex jitolbu, ma tisma' l-ebda ħoss ieħor. Feħ 3 sa'at ta' 3 sa'at fiskiet. Jien nirrakkomandalkom illi issibuh jew tniżluh minn fuq l-internet għaw DVDs tiegħu jien għandi. U kieku naraw fl-ewwel hekk f'dan iż-żmien tar-Randan, ħannaraw il-ġmiel tal-kultura tas-silenzju. Bibti. Ħalli naraw kif fis-silenzju l-bniedem kapaċi jintebaħ b'ħafna sorpriżi ta' Alla. Dik waħda. It-tieni. Kemm kapaċi ngħaddu mingħajr television, mingħajr ir-radio, mingħajr id-daq, mingħajr internet. Attenti, minix ngħid li t-television, ir-radio, l-internet huma ħażiena għall-ħares. Imma li aħna nsibu bilanċ kif nużawhom, min ma jafx joqgħod sieket. Jidħol fil-kamra, plupp, jixel ir-radio. U radio tkun duqjajjat, minnu dipendenti mill-internet. Xinqom jew xintqom, plupp, ħanara l-internet. Kieku nsibu bilanċ bejn nużaw dawn il-mekkanizmi li huma tajbejn, imma fl-istess ħin nirriservaw ftit ħin għalina fil-ħemda biex nisma' lili nnifsi, biex nisma' l ta' madwari. U anke fil-ħajja tat-talb, ħbib tiegħi. Għadni ma rajt il-ħadd minnkom illum, imma kemm il-darba tiġina t-tentazzjoni, jew kemm ħandumu, nħarsu l-arloġġ, jew noħorġ il-mobile, waqt li nkun nitlu, waqt li nkun il-qudiesa. M'għandniex sabar, m'għandniex sabar ma' Alla. Dan hu skiet li qed nipproponilkom, ħbib tiegħi. U la din nitkellmu fuq hekk. Kemm nisemgħu Vanġelu jinqara? Kemm nisemgħu omilijej
kemm nisemgħu priedkej ġejjersa l-eżerċizzji nirrakkomandalkom ejjew intom u ġibu l-oħrajn. Imma għandna bżonn illi mhux biss nisemgħu, imma nieqfu naħsbu daqsxejn, nieqfu nomodu daqsxejn. Imma trid ikollok titgħallem is-sejb is-skiet f'ħajjitna. It-tielet suġġeriment prattiku: ipprova sejb matul il-ġurnata, knisja, kappella tal-Ewkaristija. Hawnhekk ir-Rabat għandna diversi, b'mod partikolari għandna l-Knisja ta' Savina fejn hemm l-adorazzjoni il-ħin kollu. U tgħid ħan nieqaf matul ġurnata u nagħmel 5 minuti, 10. Hekk ngħid dawn huma ftit momenti minn 24 sija għalih fis-skiet, fil-ġabra. Bibtieq dan li qed ngħid jiswa għall-isqof, jiswa għall-qassisejn, jiswa għall-reliġjużi, jiswa għall-kbar u jiswa għat-tfal. Jiena fil-parroċċa fin-noqod Kerċim għadhom kemm il-kappellan fetaħ kappella tal-Ewkaristija. U ġieli nkun għaddej u kieku taf kemm nieħu gost eżjes ċkejknejn. Ġieli nara tifel jidħol ma jdumx 2 minuti. Jgħidlu Ġesu, min jaf x'jgħidlu, ma nimmaġinejlu Ġesu jien jagħtaw. U joħroġ. Għamluha f'dan ir-randan, bibtijaj. Dawn huma l-ftit ħsibijiet li xtaqt naqsam magħkom fil-bidu ta' dan ir-randan imqaddes, anke dawn huma eżerċizzji u veru illi jgħinuna biex niskopru il-valur ta' skiet fil-ħajja tagħna li għandna bżonnu għall-ħajja ordinarja tagħna bħala bnedmin, imma huwa kundizzjoni neċessarja għal min irid ikun dixxieplu tal-mulej. Ikun infaħħar Ġesu Kristu.